Fis-snin li għaddew eluf ta' familji Maltin u Għawċin irnexxielhom iqumu fuq saqajhom u jinqatgħu minn sitwazzjoni ta' faqar li kienu fiha bis-saħħa ta' miżuri soċjali li ġew introdotti minn gvernijiet Laburisti. Ċifri uffiċjali imħabbrin fil-Parlament minn Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon din il-ġimgħa jindikaw is-suċċess ta' miżuri bħal il-work benefit u tapering of benefits li wkoll kompla jiżdied fl-aħħar snin. Waqt li wieġeb għal żewġ mistoqsijiet tad-deputata Grazzella Attard Previ dwar tali benefiċjarji soċjali, il-Ministru Falzon ta' żewġ tabelli b'dawk li ġew mejjuna mill-Istat skont is-sena li tali miżuri ddaħlu. F'dan il-każ it-tapering of benefits li beda fl-2014 u l-work benefit li beda jitħaddem mis-sena ta' wara. Fil-każ tal-miżura tat-tapering of benefits li għenet aktar individwi jitlu fid-dinja tax-xogħol waqt l-assistenza soċjali ma tinqatalhomx minnu fih. Is-snin bejn l-2015 u l-2017 raw l-ogħla benefiċjarji fejn iċ-ċifra nqabżet b'aktar minn 3,000 persuna kull darba. Iżjed minn hekk l-work benefit li assisti koppji jew single parents fid-dinja tax-xogħol u li jkollhom tfal taħt 23 sena li jkunu dipendenti fuqhom raferm aktar li gawdew. Fil-fatt fi żmien li konna ħerġin mill-pandemija tal-COVID-19 fl-2022 kien hemm ftit inqas minn 9,000 li kienu qed jieħdu dan il-benefiċċju dawn splodew fis-sentej li għaddew biex illum igawdu minnu madwar 25,000 persuna. Mill-informazzjoni jirriżulta kif wara bidu modest iċ-ċifri żdiedu ferm aktar ma' snin u aktar familji bdew jiġu mejjuna u mħajra jitlu fid-dinja tax-xogħol waqt li wkoll jinqatgħu minn kull dipendenza fuq l-assistenza soċjali. Sal-2013, eluf ta' persuni kienu jisibuha aktar faċli jibqu jgħixu fuq il-benefiċċji soċjali flok isibu xogħol bla ebda inċentiv biex jinfatmu mis-sitwazzjoni minflok it-tapering of benefits, pereżempju, għenet lill-istess persuni biex isibu impjieg u jiksbu anke dinjità waqt li l-benefiċċji li kienu igawdu ma jinqatawlhomx ħesrem appena jibdew jaħdmu iżda jitnaqsu gradwalment fuq l-ewwel snin.